Laqdiet ambjentali Nature Trust flimkien għall-Ambjent Aħjar, Friends of the Earth Malta, BirdLife Malta u din l-Art Ħelwa oġġezzjonaw mal-MEP għall-iżvilupp tal-junction proposta fil-Kappara. Il-proġett jipproponi li titneħħa roundabout tal-gass fil-Kappara u li din tiġi spostata lejn il-gżira. Minn hemm joħroġ bypass bidritt Slima Road fil-Kappara, mill-gżira sal-Kappara minn fuq il-wied. Bek, it-traffiku li kun ġej mill-imsida lej ta' Slima u l-gżira ikollu jaddi minn fejn l-Università. Jitla l-Kappara, idur għal fuq dal-bypass u jenżel il-gżira lej dal-roundabout. Astrid Vella tgħid li hemm alternattivi oħra. Aħna qegħdin noġġezzjonaw minħabba fl-isfreġu ġolwiet li huwa skedat. Aħna qegħdin ngħidu li hemm alternattivi oħrajn li jikkawżaw inqas sfreġu u ħafna inqas tniġis tal-arja. Laqdiet qed jitolbu li l-proċess ta' applikazzjoni jkun eżaminat u li l-iżviluppatur Transport Malta jiġi mitlub jagħmel Environmental Impact Assessment kif titlob l-Unjoni Ewropea għal proġetti li fihom ikunu se jintużaw fondi minn tagħha. Il-5 qdiet saħħu li qatt ma kienu konsultati dwar dan il-proġett, inkluż in-Nature Trust li ilha tmexxi wied għolliqa, wied b'valur ekoloġiku kbir u li se jintlaqat minn dan l-iżvilupp. Ħajkun hemm iktar pollution ta' dawl, pollution ta' ħsejjes, pollution ta' arja ovvjament, u ħajja ħsara irreparabbli anke lil qiegħ tal-wied meta wieħed irid iqis li jagħmel kolonni biex joħolqu triq il-ġdida li qegħdin jgħidu ġifieri ħajtikel parti kbira mill-wied li l-istess awtoritajiet illum qegħdin jipproteġu f'livell għoli tal-ambjent. Laqdiet qalu wkoll li l-mod kif tmexxa l-proċess marbut mal-applikazzjoni huwa suspettuż għaliex huwa stramb kif il-laqgħat ta' konsultazzjoni saru qabel il-miliet u qabel Santa Marija, fi żmien li fih ħafna jkunu medija b'affarijiet oħra.